Ix-xogħol fl-iskola sekondarja taż-Żejtun tant waqab lura li l-Ministeru tal-Edukazzjoni mmexxi minn Evarist Bartolo se jkollu jirrikorri anke hawn għal containers biex jintużaw mill-edukaturi u l-istudenti. Dan joħroġ mill-Parlament meta l-Ministru Evarist Bartolo kienet jirrispondi għal mistoqsijiet li sarulu mill-kelliem tal-Oppożizzjoni responsabbli mill-Edukazzjoni Clyde Puli. Fir-risposta tiegħu il-Ministru Bartolo ddikjara li għalkemm s'issa mhux jintużaw dawn il-containers huwa ppjanat li jibda l-użu tagħhom waqt li fl-iskola jkun għaddej xogħol ta' kostruzzjoni. Mis-sena skolastika 2015-2016 sas-sena skolastika li għaddiet fl-iskola sekondarja taż-Żejtun kien hemm żieda ta' 18% fl-istudenti tagħha biex l-aħħar ċifri juru li kienet tilqa' 756 student. L-użu tal-containers bħala klassijiet jidher li għal miżura ta' emerġenza ta' dan il-gvern li diġà qed jużah fost oħrajn fl-iskola ta' San Pawl il-Baħar. Mossa li tixed kif il-gvern ma ppjanax biex jilqa' għat-tkabbir tal-popolazzjoni f'deċiżjoni politika li poġġiet is-settur tal-edukazzjoni fi kriżi.